U merħba għall-episodju ieħor tal-intervista ta' fuq is-saqqu. Jiena is-saqqu l-antik li bħal kull ħaġa oħra antika għandi ċertu prestiġu kif jgħidu. Le fejn jidħlu is-saqqijiet li jkunu antiki ma tantx, anzi, tfotti darek imma sinjuri f'nofsna llum għandna l-ħadd għajr Mirej Bondello! Yes! Jiena nieħu gost nara nniżeħ lejn għal dawn l-intervisti. Għadt intervistawk fuq sod damis. Jiddependi xibta intervisti, jaħi ġiri, kellin dajma mux fuq il-kamera. Ġiri intervistawk fi sodda. Fi sodda, kellu konverzazzjoni. L-axar uħe ġo, fi sodda. Meta konti zar il-mami kieta mill-intervista fi sodda. Mir. Ajdi. Inti tip, ankallu, li tarak meta tarak, dejjem is-setjata. Inħob l-setjata. Ma għati ċans, meta tiġi biex torqot. Xtilbes, għandek l-options. Lingerie, xi flok imqatta, jew xi ħaġa oħra jdinna. Le, m'għandix it-tip tal-lingerie u m'għandix it-tip tal-flok imqatta laqqas. Imma jkolli t-shirt u shorts, per eżempju. Abbandonati minn dawn. Le, nkun irridhom sura, le, sexy. Mhux sexy, le, jinna per eżempju komdi eħe. Xorta pulita ġifieri. Għax intom tal-belt għandkom ċertu reputazzjoni wkoll, eh? Daw anke biex joħorġu jixtru ikun iridu jidru sew vera. Mhux tinżel il-belt. Isma, però mbagħad jekk titnaqqar imnieħrek bħal mandorija tagħmel is-soltu fil-free waqt din intervista. Naqqar imnieħ normali bħal nies normali. Imma li x'għabdu fuq, insomma, taf minn qallina. Għandek ideja minn jista' jkun li qalli li tnaqqar imnieħrek? Joe? Le. Ma naf. Toni Buzutti. Xfih ja marra. L-importanti jekk tiġri dejjem waħħal fis-saqqu l-ġdid sewwa. Dinna ħarrejt. Mir. Ajdli. Minn 1 sa 10 kif tħossuk bħala mami? Minn 1 sa 10? U le, naħseb 7, 8. Issa ħan saqsik bħala. Għalli 7 u 8. Għaxġina għasli tajba, uġġili tan tajin, jittifle muħasġi għasek tajba. Għalli tanna meġħa ġazina. Għalli, t-sinni sekonda, kjoġbuk saqqu antik, inti wahda minn dawk li jittifla tħalli għator od ħdejk fi sodda? Le, minn meta twildet jittifla f'kelli sodda viċin tijaj, kienet torqot jemmet, ovvjament ma' li għadat sissa t-tifla tijaj, meta kibret iktar uħarġet minn dik is-sodda mill-tela sodda oħra, kwatt najdurom minn imma naħa minnhom miftuħa, u ma' fit-sodda tagħha le, nkemm ma' nagħmel. Grazzi l-Alla x'kuk fuq is-saqqu l-għatik taf titniggiz lek b'xi moll. Jien għandek sodda lik, sodda l-ġew, sodda t-tifla. Jiena u ġew sodda waħda. U t-tifla għandha sodda ħdejna ma' ħdejja naħa tiegħi. Ma jgħan komplu bihom daw mill-waħda mill-wieħed sal-10 bħala preżentatriċi kif tħossok. 6-7. 7? Għalix, xinu għaffariet li dajuk? Mux li, li għaxina? Għalix ma tħossok x-eżempju 8, 9? Per eżempju, mela, naflan difet, ma nafxaw minni jaraħiħu grazzja maħħa għaw minn le, naflan dejjaq xikultan dinis għax nitħaq ħafna. Ma mandiġ kontrol fuq, ġifir jek neċita ruħi, jek nibza, jek ninħasat fuq il-palk, għajt li l-ditija jgħu kif taqbet l-noħroġa minn ġofiħi, għajt bil nfaq nitħaq. Jek taqbet l-daqqo għamma Ehe, u għaw nis id-dajja u. Għaw minni boss. Le. Imna l-ħer titħa. Ehe. Imxie ħagġa li għadek ma prezentaj, ċu tiċtiq li għabduk. Prezenta. Naħseb. Mux essa, ċalli xillum il-ġurnata xaħġa li dejjem xtaqt namel għatma kelli ċaħs tamila, ma doċ ikunem prezenter, sar ikunem jisuktar voice. Dejjem. Il-Fashion Awards. Kienem zbilli kienu waqfu. Tajt awards kemm il-darba, pero qatt ma ppreżentajtu. Illum il-ġurnata, insomma, issa ilu ammont kbir ta' snin. Ma xi ikun hemm preżenter, iktar tisma' vuċi u mbagħad titilgħu il- biex jifrankaw ngħid lek jien. Isma' u kif iddeċidejt laqbadni għamilgħu fuq il-fashion li mbattar ma bil-ħwejjeġ. Ara, kienet xi ħaġa fil-familja tiegħi, jien il-mamma tiegħi u t-sijiet u n-nanna u hekk kollha kellna ħanut tal-ħwejjeġ. Imma ta' tfal. Kienu ilhom 40 sena jew 45 sena. Kibru mela tfal. Għażgu, jikont ikun hemm ukoll, jiġifieri mbagħad huma ovvjament kibru u għalquhu. U isli allura kienet xi ftit jew isq minn dejjem il-linja tiegħi. Jiena però studjajt accounts. Ġvina mid 13 sena naħdem fl-accounts. Jgħinu, eh? Dejjem jgħinu. U bata tħan iftaħ ħanut żgħir ħanara x-responsi kolli. Fil-fatt fil-bidu
l-ewwel ftit xhur kont imur l-uffiċċju, il-ħanut qas kont niftħu fil-għodu u kont nibqa' sejra kienet tiftaħ lill-mama fil-għaxija u nibqa' sejra minn wara l-uffiċċju inkomplu man-nies u konna nagħmlu. Lilira ma minn flok sa seba ġili għamilna sa tmien twinja u nofsu mamma qed tiddeċiedi jew ħadkompli bl-uffiċċju qatt ħadem fl-account, jew ħatifokk aktar fuq il-ħanut għax mista tlaħħaq. U ddeċidejt li nwaqqa' fil-account u naħdem fuq il-ħanut. U morna tajjeb. Ejja, ringrazzja bab. U liem hija l-isbaħ, liem kienet l-isbaħ libsa li qatt tilbis f'ħajtek. L-isbaħ libsa li qatt tilbis f'ħajti. Naf Cinderella kellha dik tal-ballu, inti x'għandek? Ara, jien il-biss ħafna, ovvjament ħafna l-bisi, inkluż il-bisi tat-tieġ differenti, peress li fil-passat konni modella, modellajt ma' ħafna diżenjaturi tal-moda fosthom il-monumentali ġimgħa. Aħna jlek waħda li kienet għall-qalbi, għadha għandi u nibqa' nżomma u nogħza, m'aktar hija d-diżin tal-libsa, hija l-fatt li preżentajt kont il-mota Song for You ribbija, il-fatt li kelli kont irsistejt ħafna u kelli figura sabiħa li kont kuntenta biha. Però kienet eħe, kienet libsa li baqgħet tal-qalbi għadha għandi. Ma nmaġġenix ippruvassa, ma eħe. Eħe libsa sewda kont preżentajt waħda minnhom, għax ovvjament kelli iktar minn waħda. Ma li tidħol fis-sodda, ħana ġew murula fuq is-sodda. Fuq is-sodda. Inti waħda minn dawk li tħobb titkellem jew kelli torqod mill-ewwel. Le, irrid ikun vera jiena, dal-aħħar hija ġieli sir norqod mill-ewwel. Imma normalment inħobb imbaċċ jiena nħobb ngħid. Ġifi mhux minn dawk li tinstabab mill-ewwel titparla. Dal-aħħar qed ikolli ġranetek, forsi Danji li se jifhimni għaliex minux ħafna li għaddu minnu da żwieta jkollok toddler. Jieħdu lek l-enerġija kollha u tkun eżawrita weħe xi kultant tiddefa' u tinstabat. Speċjalment fuq saqqu komdu bħali. Ġieli bżajt li ħajtlu fuqek bil-lejl. Ħafna ħafna drabi. Qod il-bot mill-bib ħalli jidħol fuq xi ħadd. Insakkar jekk inkun waħdi pereżempju, jekk ġew imsifer l-argument, insakkar il-bib ta' barra, insakkar il-bib tal-bedroom. Dak it-tip ta' biżaj jien. Jinsmajt anke sikkina jkollu. Naħseb minn fejn wasla din l-informazzjoni, esperjenza mija illi kelli ndur id-dar b'sikkina għax eħ nibża' ħafna ħafna. Imma jien nagħmlu mod li ssib ix-xand. Waħda bis-sikkina. Ma naħseb se tagħmilu. Fil-verità naħseb ma naħseb dawwer ma naħsibx kapaċ inti hawn bad. Biċċa ħobs, naqtar biċċa ħobs bedin. Le, jien biex tiddefendi ruħi għandi s-sikkina. Fimtek jien. Ma naħsibx kapaċ naħseb bil-biża'. Użgur. Mhix kapaċ nagħti ġi daqgħu ta' sikkina ma sibx. Ma nafx, ma tengod qatt ma kont. Ejja ninsew il-violenza. U naħseb fuq it-television fis-sodda taraħ inti. Fil-passat konna naraħ ħafna, illum mal-darba oħra kelli nċedi xi ftit. Għandi television fil-kamra ta' sodda għandi ġrien waħda minn dawk illi minn dejjem kelli anke meta kont iżgħar ġi kont għaddiant il-mammi u dadi dejjem kelli television fil-kamra ta' sodda u kien jgħinni biex nirrilassa u norqod. Issa jekk tara film taraħ kollu jew torqod f'nofsu. Le, naraħ kollu. Bħali, jena jek ma jispiċċax pa' kull xi. Tħabat, tibqa' titħabat. Neħe, nkolli rnaq f'sejħ. Ja ġieli għattuni bil-liżar ma qed nara xejn ma somma. Lilek ġieli qalulek li inti blond. Ħafna drabi qalu li. Veru, imma inti blond. Le, le, le jiena propjament tifla kif tipikament Mediterranja, xari skur, ġilda skura, ġwiri. Tal-belt. Mediterranja. Beltija. Beltija. Beltija, iva u proud of it, tal-kem palissa mux għat ikonna suċċess kbir bil-futbol, ma mżomma. Ma nitħlux fuq dak is-suċċess. Ma għi għal-beltin u l-futbol. Ma l-għar xiex jgħajruk blond. Naħseb jiena x'nisbuħ xari. Ma ċirja x'għajruk. Ikolli l-momenti, ikolli ħafna minn dawk il-momenti, imbarazzanti. Għandek xi wieħed li tiftakar. Moment beyond. Illallu battuni fuq siq waħda kelli ħaq ikolli ħafna. Minn dulda propja baddi. Ikolli ħafna, blamment ek le. Xsatnik, xsatnik. Eħe, xsattuni, ma jkun hemm. Isma, saqqu għalik, kif kun tridu għom inħobbu għarta, għom inħobbu bil-molol bħali, kif tħobbu għalik? Le, naħseb preferi iktar għarta pek li tarrixek. Tarrixek. Isma, ma nafx kemm hija healthy, u ma nafx kemm ideja li torqod u għedek. Għalis lejja. Tinħares li idinna fuq. Tista' tiġi iktar fuq. Ejja, ejja. Importanti, kemm ilu għandek is-saqqu? Ma nafx, m'ilux daqshekk suppost. Importanti li jekk meta jkun ilu ħafna tibrlu, tajjeb, għax flok ja tfal dalek fuq is-saqqu. Ej, isma, sinjuri grazzi mirej u biex nagħlqu xi ħadd intelligenti mhux bjond bħalek. Ej, darba għalek, itħaq
u d-dinja titħak miegħek. Onħor, intonħor? Le. Almenu. U ħadd ma jorqoħdejk. Il-tgħu darba li miss.